Sawm u talb awtentiku ma jistax ma jwassalniex biex nagħmlu karità. Is-sawm u talb jgħinuna nagħmlu laqgħa vera ma' Ġesu li huwa r-ras tal-Knisja tiegħu, ta' dan il-ġisem, ta' dawn il-membri imwarbin f'qaru batuti tas-soċjetà. Għaldaqstant aħna fil-laqgħa tagħna ma' Ġesu ma nistgħux inkunu mifrudin minn dawk li huma fil-bżonn. Permezz tal-karità aħna mhux insalvaw lill-oħrajn iżda nsalvaw lil nfusna. Iva, il-fqar fis-soċjetà qegħdin hemm mhux biex aħna nsalvawhom iżda biex huma jisalvawna għaliex Kristu għadu jinsab magħna f'dawn l-imsalbin tas-soċjetà, dawn il-povri Kristi. Żmien ir-Randan jistedinna nozzu f'dik li hija il-passjoni ta' Alla u b'hekk noħorġu mill-egoiżmu tagħna, ngħaddu mid-dlam għad-dawl u nsiru tassew ulied Alla li huwa missier tagħna lkoll aħwa.